Il-kelma tagħna tkun l-ewwel nett għall-Mirjam. Grazzi lilha għax kienet mara eżemplari u għalu lilha mara u żewġ. Ħabiba ta' dan is-santwarju l-Bażilika, devota tal-Madonna tal-Karm. Hekk ġiet deskritta Mirjam Paċ meta fis-Santwarju Bażilika tal-Madonna tal-Karmenu fil-Belt Valletta ingħatat l-aħħar tislima wara t-traċedja li seħħet din il-ġimgħa fil-Ħamrun. Fil-messaġġ li wassal l-Arċisqof Charles J. Scicluna qal mingħajr faraġġ, mingħajr tama, dan kollu ftit jagħmel sens għax ninsabu konfużi fil-waqt li fina hemm id-dispjaċir u r-rabja. Konfużi bil-ġrajja għalila li ħasbet li Mirjam, aħna nirsu lejn Ġesu u lejn Ommu nfittxu l-faraġġ. Fil-Knisja miżawda bin-nies huwa qal li l-mod kif Mirjam inqatlet f'darha stess hija aħbar li ħasdet lilna lkoll u tenna l-appell biex il-Maltin verament iħossuhom sikuri f'darhom. Qed nitolbu biss li meta nkunu f'darna inħossuna sejf. Aħniex qed nitolbu ħafna. U aħna nitolbu għall-awtoritajiet tal-Istat biex din it-talba ċkejkna imma importanti għalina għal kull wieħed waħda minnha mhux biex jisemmuha, imma kif qalu huma stess iwettquha. Huwa saqsa sens fiha li li ħabbet il-familja spiċċat maqtula f'darha stess. Għax jekk inti tipprova tifhem x'sens fiha li tispiċċa mill-lumma minn darha stess. Huwa saqsa għaliex kien hemm bżonn tmut persuna biex nindunaw li kien hemm xi ħaġa ħażina f'dan is-settur filwaqt li tenna li l-kol nixtiequ li b'xi mod issir ġustizzja. Wieħed jistaqsi ma kellha bżonn tmut Mirjam biex din il-ħaġa tkun daqshekk ċara, aħna nixtiequ wkoll nitolbu ġustizzja għal Mirjam. Ġustizzja fil-verità. Maħniex qed nitolbu vendetta. L-Arċisqof qal li llum Mirjam tinsab f'dar isbaħ milli kellha tgawdi lil Alla fil-ġenna u minn hemm l-istess Alla l-missier sigħat il-faraġġ il-familjari u l-qraba filwaqt li fakkar li Mirjam se tibqa' magħhom tħobbhom u tħarishom.